Meta quddiem il-Parlament, il-Prim Ministru Robert Abela kien affaċċjat bid-domandi ta' Net News sqar illi sar jaf bl-istorja ta' Rozien Kutajer mill-medja. Kont taf bil-flus li ħadet Rozien Kutajer? Jiena sirt naf meta sirtu tafu intom ukoll meta sar magħruf pubblikament. Robert Abela fl-ebda ħin ma ċaħat li Kutajer ħadet dawn l-eluf ta' euro f'cash u l-Prim Ministru baqa' jżomm lura milli jieħu azzjoni fil-konfront tad-deputat Rozien Kutajer. Fil-fatt minkejja li għadha membru fil-kabinett tiegħu u fuqha għandha allegazzjonijiet serji dwar flejjes mhux iddikjarati, Robert Abela għadu jħoss li f'dan l-istadju ħadd m'għandu jerfa' responsabilità politika. Dan meta qalilna li se jistenna l-eżitu tal-investigazzjoni li għaddejja bħalissa mill-Uffiċċju tal-Kummissarju tal-Standards. Se nkun qed nistenna l-eżitu ta' dik l-investigazzjoni, ir-rapport tal-Kummissarju u mbagħad wieħed jieħu deċiżjoni dakinhar. Intant it-tlieta wara nofsinhar Rozien Kutajer ma tfaċċax fil-Parlament għas-seduta li bdiet fl-erba'. Fil-jum ta' qabel, Rozien Kutajer qalet biss li hi qatt ma ħadet xejn biex taġevola lil xi ħadd politikament ta' meta kienet mistoqsija ċaru tont jekk tiċħaġġ dawn l-allegazzjonijiet. Qatt ma ħadd rigali jew flus biex potenzjalment jew realment xi ħadd jiġi aġevolat bix-xogħol politiku tiegħi. Fi kliem sempliċi, Kutajer qed tgħid li l-azzjonijiet tagħha qatt ma fissru gwadan politiku minn fuqha u ma ċaħditx l-allegazzjoni li għamlitha ta' sensara u daħlet flus minn taħt mhux iddikjarati.